Ittra miktuba minn missier ta' 3 tfal li għandu xogħol stabbli u paga diċenti tikxef is-sitwazzjoni li għaddejjin minnha ħafna familji llum. L-ittra nkitbet lil Joseph Muscat. Meta l-bira kien qed jitkellem fraħa ġdid il-kap tal-Oppożizzjoni ikkwota partijiet minn din l-ittra li turi f'liema sitwazzjoni qegħdin ħafna familji llum. Dan ir-raġel 7 snin ilu kien xtara post fejn jgħix mal-familja tiegħu u għadu sal-lum iħallas loan ta' 340 euro fix-xahar. Il-kontijiet tad-dawl u l-ilma, it-telefon u l-internet huma spejjeż li qed ikollu jagħmel tajjeb għalihom kull xahar. Jistqar li dan l-aħħar qed isib diffikultajiet kbar biex ilaħħaq ma' dawn l-ispejjeż. Jgħid li ma' kull ġurnata li qed tgħaddi qed iħoss li minflok miex il quddiem qed ifalli fl-impenn tiegħu li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-membri tal-familja tiegħu. Inħossni qed naqra f'bir blaqiegħ u ma nafx meta l-waqa' sessiħ, jgħid dan ir-raġel. Ma nistax nixtri karozza ġdida minkejja li għandi bżonna u ma nistax nieħu l-familja tiegħi f'postijiet komuni tad-divertiment biex nirrekrejaw ruħna. Joseph Muscat kompla jaqra. Jitkellem dwar spejjeż inevitabbli li jkollha tiffaċċja l-familja minn żmien għal żmien. Jgħid li minkejja li t-tfal tiegħu jattendu l-iskola tal-gvern, il-preparazzjoni għas-sena skolastika din is-sena swithom 600 euro u għadu bil-aqal xjonfqu. Ħafna drabi qed nispiċċa bla flus fil-but jistqar dan il-missier ta' familja, sitwazzjoni li qed wassal għal tensjoni u ġlied żejjed bejnu u bejn martu. Jgħid li law u sqanqas martu m'għandhom kapriċċi żejda bħal Super 5, hairdresser u barijiet, iżda qed jispiċċa jiġġieldu spiss bejniethom u jwaħħlu f'xulxin. L-akbar biża' tiegħu apparti dik li jispiċċa mingħajr impjieg huma l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Qed nibża li jekk il-kont tad-dawl se jiġi ogħla mill-aħħar wieħed mhux se nkun kapaċi nħallsu. Fid-dar m'għandux arja kundizzjonata, id-dawl huwa kollu energy saving, għandu water heater żgħir, computer, television u microwave. Il-kont medju ta' dan ir-raġel huwa ta' 200 euro fix-xahar. Il-paga medja tiegħu ta' 1000 euro fix-xahar. Dan ifisser li meta wieħed iżid il-lon tad-dar mal-kont tad-dawl u l-ilma jibqalu 460 euro f'idejh. Minn dawn l-460 euro jonfoq ma' 300 euro fix-xahar f'bżonnijiet ta' kuljum, bħall-ikel u xorb għal familja ta' 5 persuni. Minn 160 euro paga li jibqalu fil-but irid iħallas it-telefon u l-internet li llum jisħaq dan ir-raġel m'għadux lussu imma bżonn għaliex sar essenzjali għall-istudju ta' tfal. Bħal dan ir-raġel hawn familji oħrajn li forsi m'għandhomx il-kuraġġ jiktbu jitkellmu fuq is-sitwazzjoni tagħhom.